Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li fil-ħin opportun irid iserraħ ras kulħadd li l-Partit Nazzjonalista se jkummenta quddiem net biex jieħu il-passi brabta mal-ġuri ta' Jorgen Fenek. Serħu raskom. Fil-ħin opportun l-Oppożizzjoni l-Partit Nazzjonalista ser jikkummenta quddiem net illi jara illi joħroġ il-kummenti neċessarji u jieħu wkoll il-passi neċessarji. Borg għal din id-dikjarazzjoni waqt ġuri ma' ġuri li għaddej bħalissa fil-qorti fil-konfront ta' Jorgen Fenek miex li huwa l-mandat fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Alex Borg ma qalx x'passi se jieħu brabta mal-ġuri iżda sostna li diġà għandu folder li qed jitħejja. Aħna diġà għamilna dossier, għamilna folder illi qegħdin niġbru kull tip ta' evidenza, kull tip ta' fatti li joħorġu minn dan il-ġuri. Il-kap tal-Oppożizzjoni se jgħid li qabad tim tekniku biex jagħtih il-pariri ta' kuljum fuq il-ġuri. Ġifieri qabad tim tekniku legali illi qed jagħtini kuljum il-pariri għabbażi ta' fatti li joħorġu mill-ġuri ta' kuljum. Id-dikjarazzjonijiet tal-Alex Borg waqt il-proċeduri legali ta' ġuri ġew waqt intervista u osservaturi politiċi u anke legali għalulna bl-insensittività tiegħu li jitkellem dwar passi li sa issa ħadd ma jaf li se jieħu fuq il-ġuri. Passi li semma huwa stess min jeddu waqt intervista fuq l-istazzjon tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista tkellem diversi drabi dwar anki Jorgen Fenek u kien qal illum l-akkużat mandant fil-qtil għandu jingħata il-maħfra presidenzjali. Iva, Jorgen Fenek għandu ukoll jingħata il-maħfra jew għall-inqas jekk mhux il-maħfra jingħata l-opportunità li jkun hemm ftehim ħalli jkun hemm anke riduzzjoni possibilment fil-pjena.